Ġie ffirmat ftehim bejn Ġemma u d-Direttorat tal-Lifelong Learning dwar kors edukattiv dwar għarfien finanzjarju għall-adulti. Dan il-ftehim ġie ffirmat f'konferenza tal-aħbarijiet bit-tema Inwettqu flimkien. Mendi Mifsud, uffiċjal mid-Direttorat tat-Tagħlim ta' matul il-ħajja, spjegat li dan il-kors huwa wieħed minn dawk bażiċi li offri dan id-direttorat. Intqal li dan il-kors twaqqaf f'Ottubru li għadda u s'issa diġà kien hemm 125 student. Hija spjegat x'inkludi dan il-kors. Jikkonsisti billi aħna nitalmu iżjed fuq il-valur ta' flus kif pereżempju persuna għandha ġemma twarrab biex tixtri forsi l-ewwel proprjetà jew għal xi emerġenza, is-self biex tippjana l-futur bħal pereżempju l-irtirar biex inti forsi anke żżid anke mal-pensjoni normali kollok xi ħaġa żejda. Ġie spjegat kif bħalissa hemm madwar 400 kors tat-tagħlim matul il-ħajja fejn kollox 8,000 adult u aktar minn 150 edukatur. Helena Holland minn Ġemma sostniet dwar l-importanza ta' dan il-ftehim. Dan il-ftehim għandu importanza kbira ħafna għalina x'il-kollaborazzjoni mal-Ministeru tal-Edukazzjoni u mal-Lifelong Learning f'dan il-każ hija pass essenzjali għalina biex inkomplu nifirxu dan li huwa għarfien finanzjarju. Preżenti għal dan il-ftehim kien hemm il-Ministru għall-Politika Soċjali Michael Falzon u l-Ministru għall-Edukazzjoni Clifton Grima huma sostnew fuq l-importanza tal-kollaborazzjoni bejn żewġ ministeri li se jgħin aktar adulti ikollhom ħiliet bażiċi fosthom dawk li jġemmu il-flus.